Jien naħseb is-sabiħ ta' Malta u pajjiżi oħrajn hija fejn hemm il-libertà. Mela ħadd ma ħajorbtok. Qabel il-programm tkellimna jiena u inti li jiena u inti it-tnejn ma naqblux illi imma fl-istess ħin m'hawnx linja gwida laqas. Fimtek. Jiena u inti it-tnejn ma naqblux illi ċertu ikel ikun intaxxat għax dak l-ikel illi forsi fajnej ħafna nies huwa junk food huwa lejxin għal xi nies oħrajn. Jiena għalija l-ikel li mhux tajjeb li ngħidu li mhux tajjeb u dan mhux xjentifikament u studjati li hawn ċertu ikel mhux tajjeb, mhux li nittaxxah imma bil-maqlub. Inneħħi t-taxxa minn fuq ikel li huwa tajjeb. Nippromovu għax awtomatikament imbagħad in-nies ħatajt imma dan irħas u dan aħjar. Naħseb li ħajkun irħas qatt. Ma nipprova narax nagħmel biex ikun organic, illi ikun low fat, low added sugar, jinnab, eccetera, eccetera. Li jkun, skużani ħan iċċarajlek, irħas pereżempju minn xi ħaġa jinnab x'ħanaqbad inġib eżempju, laqbadna ma' chips minn borza chips. Il-mass production, dak li nistgħu nagħmlu ħajkun dejjem irħas mill-prodott li il-bidwi qed jiddedika l-ħin għalih, il-żmien u l-paċenzja. Taf xiridu wkoll? Noqogħdu attenti għax qegħdin għax hawn min jgħidlek isma' jiena ħanixtri vero li niżjed dawn l-affarijiet li huma healthy food. Li dawn ma jkunu healthy food xejn imbagħad. Però toqgħod attent ukoll. Eżatt. M'hawnx edukazzjoni fuq, biżgħet daw il-protein bars u hekk. Ara, aħna dejjem ħadd 2 protein bars tal-lum biss. Taf kemm kien fihom dawk 300 kalorija. Ħafna li ħadd 600 daw. U għalhekk nittu gost neċijaw u dal-affarijiet insebjew għax aħna mhux importanti xejdlek il-label quddiem, imma xejdlek il-label fuq wara. Kemm fih kaloriji zokkoru hekk. Però ħanerġgħu ngħidu għadi, Karl. Ma l-ebda single item illi waħdu għamilt ħafna ħsara billi ħadd ftit chips il-kwantità. U ma l-ebda item li huwa soluzzjoni biex laqqas, proset, mela ħaġa kollettiva. Vodiri mhux xirid ngħidu, ara ħanibda nieħu rice crackers ħibis jiena. U minn għalik li ħadhom ħoż pereżempju għajdejjem fimt. U minn għalik li hija sostenibbli tgħix fuq ir-rice crackers? Dik oħra. Mela aħna nibdew bidliet żgħar, ara kemm nistgħu nagħmlu ġid, b'ċuċċati żgħar, Karl. Mela jekk jiena mdorri u